Konferenza mifruxa fuq jumejn li saret f'Malta din il-ġimgħa b'kollaborazzjoni mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa kellha lan li tiddiskuti l-futur tas-saħħa mentali. Fost it-temi diskussi l-irwol tal-medja sabiex trawhem kuxjenza u tinforma lil pubbliku. Il-kap eżekuttiv għas-servizzi tas-saħħa mentali Rosen Camilleri qalet li l-medja għandha responsabilità kbira f'dan ir-rigward. Ir-rapportar isir bis-sensibilità li wieħed ikun konxu ta' dak li qed jgħid, li ma nkunux sensazzjonali f'dak li qegħdin ngħidu, nirrapportaw stat ta' fatt. U ukoll ngħaddu messaġġ għas-servizzi wkoll nazzjonali li jeżistu ta' saħħa mentali mal-pajjiż kollu u kif wieħed jista' jiġi qrib tagħhom u jaċċesshom. Fakret li fil-pajjiż hemm diversi helplines fosthom il-1579. Biex dak li jkun kif ikollu kif iħossu li għandu bżonn lajnuna jew xi ħadd jisimgħu, ikun jista' jaqbad u jiċempel u jsib lajnuna minnu fih. Fost id-diskussjonijiet rappreżentanti tal-Għaqda qalu li f'każijiet ta' mewt traġiku fosthom dawk ta' suwiċidju, il-medja għandha tkun sensittiva fi kliema, speċjalment għal familja li tilfet qarib tagħha. Il-psikjatra Anton Grejki rimarka li f'dawn il-każijiet il-familja ġor magħha ħtija tal-mewt u allura kliem insensittiv ikompli jawwar il-ferita dejjema. Fl-istess waqt Jason Moore, l-uffiċjal reġjonali tal-Ewropa fih dan l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, wera l-fema li l-medja għandha seta li tkisser l-istigma. The media have such a powerful and privileged position in spreading awareness and removing stigma related to mental health conditions. Għali l-effetti ta' din l-istigma jservu ta' xkil biex individwu jfittex lajnuna per riskju li s-saħħa mentali tiegħu tmur għall-ar.